Hekk kif imħabbar fil-budget għal din is-sena, aktar minn 6,300 sit ta' vettura li nxtraw fl-2007 bdew jirċievu r-rifużjoni tat-taxxa kollha li ħalsu żejda fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozza. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch qal li l-ammont se jitħallas f'pagament wieħed permezz ta' ċekk li se jintbagħat fl-indirizz li taw is-sidien ta' vetturi li bagħtu l-applikazzjoni tagħhom u li kienu eligibbli għal din ir-refużjoni. Fil-ġranet li ġejjin, il-Gvern ser ikun qiegħed jibgħat iktar minn 6,200 ċekk fejn bażikament dawk li xtraw u reġistraw il-vettura tagħhom fl-2007 u dak iż-żmien il-gvernijiet nazzjonalisti kienu ħadulhom il-vatt mhux dovut fuq il-vettura tagħhom qed issajna tal-hom lura, qed inżommu ma' dik il-weda u dan proprju se jkun l-ikbar ammont illi qatt ser ikun tħallas minn din l-iskema ta' rifużjoni 4.7 miljun euro. Inħarsu quddiem sabiex issa s-sena dieħla nkunu qed nagħtu dawk li rreġistrawha fl-2008. Fil-fatt din se tkun is-sena ta' qabel tal-aħħar biex il-Gvern ikun ħallas dak kollu dovut għat-taxxi żejda tar-reġistrazzjoni tal-vetturi u l-muturi li kienu tħallsu sal-2008. Ċifri li kiseb One News juru li bejn l-2014 u l-2017 il-Gvern ħallas kważi 14 miljun euro l-sidin tal-vetturi li nxtraw bejn l-2004 u l-2008 li spiċċaw inġustament ħalsu taxxa tal-VAT fuq it-taxxa tar-reġistrazzjoni. Il-Ministru Borch qal li sas-sena d-dieħla din l-iskema tkun ħalset dak kollu dovut li ssewwi għal Maltin skont kif imwiegħed fil-programm elettorali tal-2013.